Reazzjonijiet imħalta wara l-budget. Ħafna jemmnu li dan kien budget bla pjan. Budget li jippreżenta numru ta' idejat pożittivi iżda nieqes minn viżjoni fit-tul. Jikkummenta l-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella. Tal-equity sharing ta' 17,500 dawk taħt l-40 sena li l-gvern qiegħed jgħid sa jkun qiegħed isellef għal 15-il sena mingħajr interessi. Li kieku nagħtu ħobża u pakkett ħalib lil kulħadd. Suppost mhux 35 rrid ikun imma d-doppju ta' hekk. Ġifieri dal-kalkolu qiegħed fuq nofs ħobża u nofs pakkett ħalib. Tkellem magħna Tony Zara, il-President tal-MHRA. Ara, waħda mill-affarijiet li laqtitna ħafna hija il-budget jibni ħafna fuq l-ambjent. U l-ambjent huwa ħaġa li huwa partikolari għat-turiżmu għax ħafna mit-turisti jiġu hawnhekk speċjalment għall-ambjent. Minnaħa tal-akkomodazzjoni jiddispjaċina li naraw il-żieda fil-akkomodazzjoni li mhijiex liċenzjata u qed jagħmel xejn il-gvern fuq din. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja. Fuq aspett soċjali nemmnu żiediet fil-pensjoni u żieda tal-pensjoni tad-diżabilità lil persuni li ma jistgħux jaħdmu jibdew jingħataw il-paga minima żgur huwa ġest li għandu jagħmel soċjetà iktar ġusta u inklusiva u ma nħallu l-ħadd fil-faqar. Konna nistennew li l-ħtas tal-ħdud doppji ikun inkluż dis-sena bħala ġewgażjoni ħanibqgħu nisħu u nillobjaw man-naħa tal-gvern biex dan il-kunċett jidħol kemm fil-privat kif ukoll għall-ħaddiema tal-kuntrattur li qed jagħtu servizz lill-gvern. William Farrugia, il-President tal-Kunsill Studenti Universitarji. Il-budget ta' dis-sena jolqot firxa vasta ta' affarijiet, ġifieri naħseb li aħna pjuttost in ġenerali kuntenti bli hemm semmi, nemmnu li forsi seta' kien aktar enfasi fuq l-istudenti, fuq l-istudji tagħhom u forsi anka meta nitkellmu fuq studenti fuq l-opportunitajiet tagħhom anke lil mixtutna. Il-kap eżekuttiv tal-UPE Voice of the Workers Graham Sansone. Id-diffikultà li aħna rajna hija li dal-budget ma ħasibx inti għall-edukatur fis-sens fejn aħna rajna li ma teħdux miżuri biex jinċentivaw iżjed żgħażagħ biex jitħajru għall-professjoni, kif ukoll ma m'hemmx inċentivi biex il-għalliema li hemm preżenti jibqgħu fis-settur. Dik hija problema li hemm hemmhekk. It-trasport għandu bżonn tibdil sostanzjali, ġifieri mhux qegħdin ngħidu aħna it-trasport bis-supervizjoni. So ġifieri hemmhekk isir reviżjoni sewwa biex aħna jkollna tfal tagħna u anke l-ġenituri ta' moħħhom mistrieħ. Joe Muscat, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu. Aħna nagħmlu l-proposti tagħna tal-budget u kien hemm numru ta' proposti li ma ġewx inklużi, però kien hemm uħud mill-proposti tagħna li anke ġew inklużi f'dan il-budget. Aħna kellna proposti li semmejna rigward inċentivi fiskali sabiex inkomplu niġġieldu l-istaġjonalità. Ovvjament dawna ma ġewx ikkonsidrati, però kien hemm miżuri oħra li ġew ikkonsidrati fosthom. Huwa fond għal conference u MICE business ġewwa Għawdex. Dan huwa fond li aħna kien wieħed mill-proposti tagħna. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Eman Borġ. Innuqas però ta' pjan biex jiġi rimoss il-carbon footprint u il-carbon use ġew Malta sa' sena 2050 fejn qed niġu ukoll qed jgħidulna li se jkun hemm pjan is-sena d-dieħla. Innuqas ta' pjan fejn tiġi l-pensjoni taż-żgħażagħ għal-futur. Mary Gerti, il-President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa. Fis-settur ambjentali wkoll naraw li l-iskart żdied immens żdied l-iskart, ġifieri nisperaw li din is-sena li ġejja wieħed jattakka sew dil-biċċa xogħol għax f'ħafna postijiet qed naraw li l-iskart żdied immens, jista' jkun li mħabba l-popolazzjoni żdiedet ħafna allura l-iskart żdied u forsi m'hemmx mezzi biżżejjed biex wieħed jagħti kasom fejn tidħol il-mara per se. Ftit smajna kummenti, però l-mara tagħmel parti mix-xogħol u tagħmel parti mill-familja. Is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tat-Tobba Martin Balzan. U s-settur mediku tajjeb li napprovaw mediċini ġodda l-kanser u għal ċerti marti. Imma jiena naħseb li m'għandniex intuhom bil-marda meta nagħtu il-mediċini m'għandniex nagħtuhom għal tali marda jieħdu kollox u l-marda l-oħra ma jieħdu xejn.
għandu ikun hemm mezz li għal kull marda jiġu kafet, ġifieri ma naqbilx fuq dik fejn jiena mhux qed naqbel li jingħataw iżjed mediċini. Speċjalment dawk li huma expensive, li huma projbittivi għal pazjenti. Li għalkemm ingħataw tal-uroloġija għal prostata u qed jingħataw għal fibromyalgia hemm ħafna iżjed mart li huma jieħdu xejn. Daniel Borġ, kap eżekuttiv tal-Kamra Awċija tal-Kummerċ. Forsi wieħed xtaq iktar jara ċertu inizjattivi bżonjużi għal Għawdex bħal investiment fiċ-ċentru tal-Università f'Għawdex biex wieħed jara korsijiet universitarji speċjalizzati li jiġu offruti minn Għawdex biss. U ċertu proġetti oħrajn li qalu li se jitkomplew u li huma bżonjużi ħafna u rridu jsuru llum qabel għada bħal it-tejjiet għal-bini tal-iskola primarja f'Għawdex u kif ukoll iċ-ċentru tal-kura primarja f'Għawdex. Michael Stivala, is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin. Issa minn flok 150,000 imma għal 175,000 għal min jixtru l-proprjetà tiegħu. Kien hemm ukoll ħafna bħal ta' Għawdex li l-boll jitħallas 2% biss għal min jixtri fil-Village Core, daw kollha proposti li kienu li huma tal-MDA u li wkoll ġew mġeddin. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU Abigail Mamo. Li fejn qabel l-employer kienet jitlef impjegat biex imur part-time ma' ħaddieħor għax kien jaqil billu għax iħallas inqas taxxa, issa jista' jibqa' ma' dak l-employer u għall-ewwel 100 siegħa jħallas biss 15% tat-taxxa. Illum il-ġurnata tan-negozji għandhom ħafna kompetizzjoni ġejja minn barra, kompetizzjoni anka lokali, kompetizzjoni minn business barranin li għadin jinvestu lokalment u għet iħallsu inqas taxxa. Allura aħna pretendejna li f'sitwazzjoni ta' surplus il-gvern jaffordja jnaqqas it-taxxa fuq in-negozji Maltin u dik xi ħaġa li ovvjament aħna ddiżappuntati li ma rajniex. Marco Bonnici, President tal-Union tal-Allima, l-MUT. Diġà huwa pożittiv li huwa budget leader għal-qas mid-diskors intqal li ma kienx hemm l-ebda PhD fuq il-ħaddiema. U dik hija xi ħaġa li hija tajba. Min-naħa l-oħra huwa budget li reġa' jirreġistra surplus. Surplus li aħna nistennew li jmur fuq dawk il-ħaddiema li finalment qed jikkawżaw dan il-ġid fil-pajjiż. Jekk inti tara l-aħħar tliet diskorsi tal-budget, tara li ħafna mill-miżuri huma ripetuti, huma miżuri li mbdew u qed ikomplu jew inkella miżuri li tħabbru qabel ma mbdewx. U dik għalina tfisser li l-budget huwa limitat anke fl-idejat li seta' joffri. Id-Direttur Ġenerali tal-Kamra tal-Kummerċ Kevin J. Borġ. Is-sitwazzjoni ekonomika fil-pajjiż hija waħda inkoraġġanti għalkemm wieħed qed jara illi l-rati ta' espansjoni ekonomika fil-snin li ġejjin tidher illi se tnaqqas ftit. Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem, l-MEA. L-inflazzjoni mhijiex għolja ħafna. Għandek id-dejn tal-gvern li jidher li huwa nieżel u daw kollu tajjeb. U dan huwa riżultat ta' suċċessi li Malta akkumulat matul is-snin. U li matul snin twal, mhux qed ngħidu issa dis-sena. Ta' riċentement kellek corresponding banks illi waqfu illi jagħtu dan is-servizz u nafu li hemm naturalment attività għaddejja biex kemm jista' jkun jerġa' ikun hemm kemm jista' jkun minnhom dawn il-corresponding banks. Però għall-ħares nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn ma jkollokx daw il-corresponding banks. Issa jmiss li nhar it-tnejn li ġej issir irreplika l-budget mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.